Id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn saħaq li n-normalità mill-COVID tinsab magħna. Ta' minkejja li l-każi ġodda tal-pandemija kuljum qed ilaħqu l fuq minn 100 bl-imwiet kawża tal-virus xorta waħda għadhom preżenti. U wara xhur jevita s-suġġett ta' dak imsejjaħ bħala long COVID sintomi kawża tal-virus fuq il-persuni li ħarġu pożittivi, issa mhux talli mhux qed jgħid li ma jeżistux talli saħaq li hawn bżonn ta' 3 kliniċi speċjalizzati f'pajjiżna. L-effett tal-pandemija jibqgħu karikru mhux biss fuq l-ekonomija ma anke fuq is-saħħa tan-nies. Kemm s-saħħa mentali, kif ukoll sfortunatament hawn min għax għadda mill-COVID baqa' jbati anke minn kondizzjonijiet fiżiċi, dik li jgħidula long COVID. U għavvoli għal-pandemija ddiet, għadhom qed ibatu qed isofru ħafna drabi fil-kwiet ta' darhom. Intant, id-deputati ta' Bela kif ukoll il-kandidati preżenti nfexxew f'attakki wieħed wara l-ieħor fil-konfront tal-Partit Nazzjonalista kif ukoll lejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bennett Grech u ma nsistow dwar il-kredibilità tal-Gvern tal-Labor minkejja l-iskandli wieħed wara l-ieħor tul l-aħħar 9 snin. Daniel Mikallef jisħaq li din hija tema ewlenija ta' din l-elezzjoni ġenerali. Din l-elezzjoni hija dwar kredibilità. U ma saħqu dwar it-track record illi għandhom fil-preżenza ta' Rozzjan Kutajjar illi kellha tirreżenja minn segretarju parlamentari wara il instabet ħatja ta' ksur ċar ta' etika fil-waqt illi stqarrew illi għandhom l-edukazzjoni għal qalbu minkejja illi laħqu rekord uniku ta' 4 ministri f'leġislatura waħda. Kif tista' ma tivvutax Labor? Segretarju parlamentari Deo De Battista minnaħa tiegħu ħata fl-opportunità wkoll sabiex jaddi botta ċara lill-eks mexxej tiegħu Joseph Muscat u l-kriżi politika illi xeħithom fiha. Niżlet ix-xita, għamlu l-widien, għamlu l-irwiefen u ma ġarfulniex darna. Bid-deputat mexxej tal-Labor Chris Fearn baqa' jinsisti illi il-Labor għandu tim kredibbli. Għalfejn għandna kredibilità bħala partiti li għandna tim kompetenti. Tim kredibbli iżda magħmul persuni tal-passat, membri li ilhom fil-Parlament mis-96 membri li kellhom ibaxxu rashom u jirreżenjaw minn varji ministeri minħabba l-inkompetenza tagħhom fil-qasam illi kienu tqiedu responsabbli minnu.